Nsemmilkom u nilqakom għal din id-diskussjoni sabiħa u speċjali li qed jorganizza l-Partit Nazzjonalista fuq il-Fosos tal-Furjana. Verament ninsab kontenta li qed nippreżenta din id-diskussjoni, diskussjoni speċjali fejn għandna tfal li se jkunu qegħdin isaqsu il-mistoqsijiet lill-Prim Ministru. Tfal, illum intom il-protagonisti ta' din id-diskussjoni u intom se tkunu qegħdin issaqsu l-mistoqsijiet tagħkom. Is-soltu jkollna l-ġurnalisti li jkunu qegħdin isaqsu l-mistoqsijiet, imma illum nistgħu ngħidu li se tkunu l-ġurnalisti żgħar tagħna. Mhux biss it-tfal li imlew it-tinda hawnhekk ġewwa l-Fosos tal-Furjana għandhom iċ-ċans illi jkellmu lill Prim Ministru u jsaqsuh il-mistoqsijiet tagħhom, iżda wkoll intom it-tfal li bħalissa qegħdin id-dar. Kif diġà smajtu, intom tistgħu titħlu fuq is-sit www.mychoice.pn dejjem bil-permess tal-ġenituri tagħkom u intkom issaqsuna l-mistoqsijiet tagħkom għal Prim Ministru u l-Prim Ministru jkun jista' jirrispondikom minn hawnhekk stess. Ma nixtieqx intawwel għax naf li tinsabu entużjasti ħafna biex issaqsu l-mistoqsijiet tagħkom. L-ewwel nettima' Prim Ministru kif qed tħossok u min jaf x'kurżità għandek u x'se jsaqsuk it-tfal illum. Dina saret esperjenza sabiħa tal-Festi tal-Indipendenza. U jina gburi mill-fatt li l-Festi tal-Indipendenza għal dal-aħħar snin bdejna niftħuhom bil-laqgħa ma' tfal. Huwa tajjeb li l-Festi tal-Indipendenza tfal jiftħuha. X'wara kollox l-Indipendenza hija l-awtur tal-karriera tagħna, tal-futur tagħna. Fejn se nkunu, min jaf fejn se jkunu da tfal, min jaf. Minna u 15 sena oħra, 20 sena oħra, min jaf, kemm għad ikollna teachers, kemm għad ikollna ħaddiema tal-idej u tal-moħħ, u min jaf x'qatt isir minnhom dat-tfal. Forsi xi ħadd minnkom qatt narawh Prim Ministru jew Prim Ministra, hawn xi ħadd irid isir Prim Ministru minnkom għajt. Mara rajtek mill-ewwel aħna. Tajjeb, jiġri hija okkażjoni sabiħa. Rid ngħid grazzi mill-qalb lill-ġenituri. Intom li qedinaw, imma mhux intom qed tirrappreżentaw il-ġenituri kollha ta' Malta Għawdex. Fidejkom għandkom l-ulied ta' pajjiżna. Tajjeb, u fidejkom għandkom allura l-futur ta' pajjiżna. Jien minn naħa tiegħi bħala kap tal-Partit Nazzjonalista, però bħala Prim Ministru, inwedkom li nieqgħu nagħmlu ħilitna kollha biex di l-ozza tagħkom l-iktar ħaġa prezzjuża tagħkom mhux biss nindukrawha nieħdu ħsiebha, imma dapitada jkunu aħjar minna. Dak l-iskop tajjeb li nqaħda pitada jkunu aħjar minna. U allura grazzi tal-qedinaw. U qedinaw biex inwiġbu l-mistoqsijiet ta' nitfall li joġobu jamlunna. Għanna maħna u koll il-ġenis Darmaninu, issa ġenis sanħalli fidejk biex nibdew nieħdu l-mistoqsijiet minn għand it-tfal. Grazzi Danika, u fil-fatt anka nixtieq minn barra nilqa' fostna wkoll il-Prim Ministru Sinjura tiegħu anka l-Ministru tal-Edukazzjoni Dolores Cristina li tinsab magħna wkoll. Forsi ma tafx ikun hemm xi mistoqsija li għandha x'taqsam mal-edukazzjoni propjament tkun anke għalik. Tajjeb ngħidu wkoll li dawn it-tfal ħafna minnhom ma ġewx hawnhekk biss hekk għandhom commitment fihom, għandhom talenti kbar fihom, ħafna minnhom ukoll uħud minnhom jagħmlu parti mill-programm ċiċċet fuq Net Television li ta' kull ġimgħa jattendu għandhom ċerta responsabilità fihom li jkunu hemmhekk anke biex jgħallmu tfal oħrajn u anke minn hawnhekk ningrazzjahom ukoll tal-input tagħhom dan il-programm ukoll. Imma għandna ħafna tfal ġodda din is-sena wkoll u għandhom ħafna mistoqsijiet lesti għalikom. Mistoqsijiet tajjeb ngħidu li anke bdew isemmulna ftit minnhom li kollha minn moħħhom dik li ħaġa importanti. U ħanibda proprju minn ħdejk, Prim Ministru, għax għandna Aiden li jixtieq isaqsik mistoqsija partikolari. Ħdejk Aiden. Hello, Dr. Gonzini, jisimni Aiden, għandi 8 snin u ngħix b'Kirkara. Proset tal-idea tal-water parks. Jiena vera ħadd gost. Jiena mort hemm u ħadd ħafna gost. U smajt li qed jinben akwarium hawn Malta. Tista' eżatt tgħid li meta jkun miftuħ u jekk għandek xi idea ta' x'ħut ikun hemm fih? L-ewnet proset tal-water park, all right? Aiden. Fil-fatt aħna u deħel xintħanna u poġġejna bil-qeda Aiden qal li jiena diġà ġejt darba oħra hawnhekk għal xi ħaġa simili kien qed jirreferi għal bħal da żmien sena. Però hawnhekk rajna wkoll li xi ħadd li ħasem ukoll fil-ftuħ tal-water park u anki jiena rrid ngħid ħadd pjaċir immens nara li t-tfal tagħna jilagħbu mal-ilma u l-ilma
jilab mat-tfal tagħna. Ġo dal-water park sabiħ li ftaħna ġobu ġibba u li jidir li tant kien esperjenza sabiħa li deċidejna dak il-ħin stess li l-Ministru Pulicino għatlu George bħal dar nixtieq tnejn oħra. Wieħed għawdex u wieħed fin-naħa t-isfel ta' Malta biex nifirxu dal-kunċett ta' spazju għat-tfal biex it-tfal jitalmu, biex it-tfal jimirħu, biex napprezzaw l-ilma, biex nifmu l-ilma kemm hija ħaġa prezzjuża, biex nieħdu pjaċir biha, biex l-ambjent ta' madwarna nagħmluh ambjent adattata lina. Però kif għal Aiden ukoll ftit bogħod mill-water park, ftit bogħod minn fejn fetaħ il-water park, hemm il-proġett għaddej għall-akwarium. Li huwa proġett kbir, investiment kbir ta' miljuni ta' euros li sa' jinvesti il-privat, però anki għaliex irnexxinna nġibu fondi mill-Unjoni Ewropea. Sa jkun hemm għajnuna ta' flus mill-Unjoni Ewropea. U f'dal-akwarium sa jkun hemm kull kwalità ta' ħut illi għandu x'jaqsam mal-Mediterran biex mhux biss nieħdu pjaċir naraw imma biex nitalmu. Biex nitalmu kemm in-natura hi sabiħa, kemm il-ħutu sabiħ, kemm għandna bżonn nieħdu ħsieb l-ambjent tal-baħar, kemm għandna bżonn inżommu l-baħar nadif, kemm għandna affarijiet li kultant daqas ninduraw bihom l-ġmil tagħhom li huma taħt il-baħar. Difatti fl-akwarium sa jkun hemm ukoll mhux biss il-ħut, imma sa jkun hemm speċi ta' skola fej minu dilettant ta' diving minn jodos jista' jitgħallem kif jodos b'mod professjonali u jkun hemm ukoll esperjenza partikolari. Insomma, sa jkun hemm ħafna affarijiet. Ma nafx id-data preċiża ta' meta huwa stabbilit li aħna nlestuha, fadal ftit imma jekk tmorru buġibba bħalissa taraw il-krejnijiet u x-xogħlijiet għaddejjin. U jiena naħseb li sa nkunu qegħdin nagħmlu hija li buġibba post ta' divertiment tal-familji tagħna. Intom tafu, naħseb ħafna familji jmorru fis-sajf u mhux fis-sajf għal buġibba biex joħorġu daqsxejn ma' tfal imorru jom u jduru, però huwa post ta' turizmu wkoll. U allura ser ikun proġetti li buġibba kollha nagħmlu ħisba. Allura Aiden, tibżax dakinhar li morru niftħuh, nfittex nfittxek daqsxejn ħalli morru nduru dawra flimkien. All right? Hello, Dr. Gonzi. Jien Aiden noqgħod minn Mosta għandi 11-il sena. Jien nixtieq insaqsik. Jekk intom tkunu għadin fil-kabinett iddiskutu jkun hemm xi nuqqas ta' ftehim, inċi proċedura tuża biex tirranġa dis-sitwazzjoni? Eħe, spiss jiġri fil-kabinett, il-kabinett x'inhu? Il-kabinett huwa l-post fejn darba fil-ġimgħa minn tal-inqas ġieli iktar spiss, il-ministri differenti kollha ninġabru f'Kastilja fl-offiċċju fejn madwar mejda kulħadd tiressa il-proposti li jkunu ġew preparati minn qabel, ħalli niftehmu ġifieri dal-proposti jkunu ilhom jistudjawhom ġieli ġimgħa sħaħ u xhur sħaħ. U jagħmlu rapport jiġi quddiemna, nirċevu r-rapporti jumej tliet ijiem qabel il-kabinet, ġifieri kulħadd ikun ara kollox, kulħadd ikun ippreparat u niġu madwar il-mejda u mhux l-ewwel darba jibdew l-argumenti. Minu favur, min jgħid isma' dina tista' tkun aħjar, min jgħid ma naqbilx magħha. Ara, jiena dejjem nimxi b'din il-proċedura għax dejjem hekk hemm int. L-ewwel, kulħadd irid isemma leħnu. Kulħadd għandu dritt li jsemma leħnu. U għandna nieħdu paċenzja li nisimgħu il kulħadd. Ħafna drabi jien lil kabinet mus-sħabi jafu għaw Dolores tista' tikkonferma ngħidilhom li meta fil-kabinet stess jinqalgħu kwistjonijiet ifisser li aħna qed nirriflettu wkoll opinjoni tas-soċjetà. U mill-ewwel ngħidilhom jekk m'aħniex niftehmu għaw, aħseb wara hemm barra il-poplu tagħna ġenerali kemm sa jkollu kwistjonijiet u jekk m'aħniex kapaċi nwiġbu lil xulxin hawnhekk mhux sa nkunu kapaċi nwiġbu lil poplu tagħna hemm barra. Iva, u kulħadd mill-punt pereżempju Dolores, il-Ministru Kristina edaw, Dolores tuħossib li skejjel tagħkom. Allura meta nkunu qed nitkellmu pereżempju fuq l-akwarium, żgur li Dolores tintervjeni mill-aspett ta' Ministru responsabbli għall-edukazzjoni, għall-iskejjel, għat-tfal tagħna. Però Dolores hija mara wkoll u hija omm ukoll. U allura tagħti l-opinjoni tagħha bħala omm, bħala nanna, bħala mara li qed taħdem u tlaħħaq tibbilanċja il-familja max-xogħol, l-opinjoni tagħha jiswa daqs l-opinjoni ta' xi ħadd ieħor illi għandu jinnaf għandu responsabilità differenti u tant affarijiet oħrajn. Mbagħad fl-aħħar però irridu nieħdu deċiżjoni. U anki jekk ma naqblux kollha kemm aħna id-deċiżjoni mbagħad la darba l-maġġoranza tkun qablet magħha kulħadd irid jirrispetta.
u jiena rrit ngħid illi mbagħad la darba tiddieħed id-deċiżjoni hemm barra kulħadd ikun qed jissapporta dik id-deċiżjoni. Però l-importanti huwa nagħtu ċans li l-kulħadd jitkellem. Nisimgħu bil-paċenzja lil kulħadd. U nisimgħu sew għaliex kultant opinjoni ta' xi ħadd jista' jkun li tkun prezzjuża ħafna biex nirranġaw xi difetti anke fil-proposta tagħna. Tgħidilna l-mistoqsija tiegħek? Ħana tuft iċ-ċans, għax ovvjament it-twal ikunu ftit eċitati wkoll fatt li qegħdin hawnhekk. In-naħa l-oħra, Ben, għandek il-mikrofon. Jew inti jew xi ħadd ieħor li qiegħed idejk. Jien isimni Enrik, noqgħod il-Mosta, kont żmien snin. Meta kont żgħir, kont taħseb li tilħaq Prim Ministru? Le, assolutament, le. Qatt ma ddili minn rasi illi mhux biss li nkun Prim Ministru, però laqqas qatt ma ddili minn rasi li xi darba noħroġ għall-politika jew inkun fil-politika meta kont żgħir. Jiena bħat-tfal kollha hux daqqa tkun tixtieq issir tabib u daqqa ssir avukat. U skont insomma skont l-esperjenzi tat-tfulija tagħna. Però mbagħad meta tfarfart ftit bdejt niskopri xi tfisser tkun avukat u bdejt inħobb dik il-professjoni u mbagħad iddeċidejt li rrid insir avukat. Eventwalment meta kbirt iżjed u mbagħad ġiet l-okkażjoni li nidħol għall-politika u skoprejt dinja ġdida, rrid ngħid illi skoprejta meta dħalt fil-politika kemm il-politika hija għodda b'saħħitha ħafna biex tbiddel l-affarijiet, biex tagħmel il-ġid fil-pajjiż. U allura il-politika hi sabiħa. Alright, basta tħaddimha tajjeb. Imma t-tweġiba għall-mistoqsija tiegħek hija le aqqas qatt ma ddili mill-kuru tur ta' moħħi li xi darba qatt nispiċċa Prim Ministru, però dik turikom illi kollox hu possibbli vera, flimkien kollox possibbli u allura basta jkollok il-preparazzjoni u l-impenn u s-sens ta' sagrifiċċju li tidħol għalija. Hello, jien jisimni Nigel u għandi 10 snin u ngħix għall-Balzan. Inti fix-xogħol tiegħek għandek ħafna deċiżjonijiet qal, tista' semmilna waħda? Nigel ħafna deċiżjonijiet qal u ħadd ħafna deċiżjonijiet qal dalgħodu ftit il-bogħod minn hawn f'hotel viċin kellna workshop, kellna attività biex nieħdu l-lezzjonijiet ta' x'tallimna meta kellna l-kriżi tal-Libja. U jienu nisma l-presentations bdejt niftakar fid-deċiżjoni diffiċli ħafna li ħadna fuq dik il-kwistjoni biss taħseb wara fuq affarijiet oħrajn. Ma jien niftakar meta f'daqqa waħda fil-għodu ċempluli u qalu li jisma' tfaċċaw żewġ ajruplani tal-gwerra mil-Libja u l-lendjaw ħalluqa. Għattilhom x'ġara jien. Qalu li ajruplani, miraġis tal-gwerra, armati sa' snienhom daw l-ajruplani. Il-lendjaw ġo ħalluqa, għandhom żewġ piloti Libjani li qalulna aħna ħrabna minn għand Gaddafi u rriduk tagħtina l-protezzjoni. U jien ċempluli dak il-ħin u qalu li x'ħan għamlu. U dak il-ħin iddeċidejna fi ftit mumenti għattilhom le intuhom il-protezzjoni kollha lil dawn iż-żewġ piloti għaliex dak id-dover tagħna hekk sewwa li nagħmlu. Imbagħad dew il-konsegwenzi. L-arjuplan tal-Ermalta, għanna l-Maltin qegħdin il-Libja, għanna ħaddiema Maltin jaħdmu l-Libja u l-inkwiet l-inkwetajna fil-ġranet li għaddew. Daw kienu deċiżjonijiet li kellna nieħdu f'dak il-momenti diffiċli, delikati, però ħadnihom. Ikun hemm oħrajn nista' ma nispiċċa qatt għaliex meta tkun f'pożizzjoni tkun xi tkun, imma speċjalment Prim Ministru jiġu momenti fejn ikollok tieħu deċiżjonijiet. Jiena dejjem nipprova nimxi mill-aħjar li nista' billi niddeċiedi u ngħid isma' x'inhu veru l-aħjar għall-pajjiż u x'inhu l-aħjar għall-poplu tagħna u tipprova timxi b'dak il-kriterju. Ma min jidħol għal dal-affarijiet li tkun preparat ukoll biex joħodhom id-deċiżjonijiet ibsin kemm huma b'sin trid toħodhom. Prim Ministru hawnhekk għandna żewġ titfali flok mistoqsija jixtieq jgħaddu kumment. Gonzi, grazzi.
Grazzi, jien jisimni Maraja. Grazzi tal-water park. Jien mamma toħodna hemmhekk u jien inħobbu. Jien inħobbu u nieħub ħafna pjaċir. Jien jisimni Michela. Thank you. Tal-bangli ta' taqali. Ovvjament, qed tirreferi għall-Adventure Park ta' taqali, proġetti ieħor li ovvjament milqu ħafna mit-tfal. Eħe, Maraja u Michela, t-nej li huma missew punt partikolari li importanti ħafna. Aħna f'din leġislatura għamilna mill-aħjar li stajna biex spazji li aħna għandna f'pajjiżna niftħuhom, inrodduhom lura lit-tfal, inrodduhom lura lill-ġenituri u lill-familji tagħna. Maraja u Michela semmew il-water park u semmew taqali. Jiena nsemmi Pjazza San Giorgio il-belt il-ġmil tagħha li tmuru tara t-tfal jiġru mal-funtana. Il-biraħ konna Marsa Xlok, il-pjazza ta' qudiem il-Knisja bl-ispazju li hemm hemmhekk. Taslima il-parti issa li għalaqni għat-traffiku u tara u li t-tfal jistgħu jimxu bil-familji, bil-pushchairs u dal-ispazji kollha. U tant spazju oħrajn Pembroke. Ħajdilhom. Dal-aħħar fis-sajf il-bit tas-sajf ftaħna park ieħor sabiħu hemm ħafna band li żbieħ. Pembroke, għajdullom il-mamajiet tagħkom u l-papajiet, għax verament sabiħ, għajħdilkom hemmhekk. U sabiħ ta' daw, speċjalment daw tal-aħħar li ftaħna, għax dejjem imbagħad dejjem titgħallem. Anki, ġifieri dejjem nippruvaw nagħmlu aħjar milli għamilna. Is-sabiħ ta' Pembroke jekk tmorru tarawha hemm bandli mixtrija apposta li anki tfal b'diżabilità jistgħu jużaw daw il-bandli bħal tfal oħrajn fit-taħlita normali ta' kif għandu jkun. U dal-waqt bħalissa għaddej ix-xogħol ġmielu fuq il-park tal-familja ġewwa Witty Line. Witty Line sa jkollna l-ikbar park tal-familja li għandna f'Malta u f'Għawdex. Dan biex ma nsemmix ukoll spazji oħrajn f'Għawdex li ġew ukoll ippreparati u maħduma bil-koordinazzjoni mal-Kunsilli Lokali. Dan hu biex intom it-tfal u l-familji tagħkom tkunu tistgħu tieħdu pjaċir, tiskopru l-ġmil ta' pajjiżna. U naturalment ikun hemm ambjent dejjem isbaħ għalikom flok li jkun ambjent meħud mill-karozzi u mit-traffiku ta' pajjiżna. Hello, jien jisimni Alessia. Prim-Ministru, peress li int tkun ħafna biżi, tlaħħaq mal-familja? Il-Prim-Ministru jkun imħabbat ħafna. Però nċerta kemm il Prim-Ministru s'għandu tfal kbar, ikun jixtieq jarhom iktar għax aħna għandna tfal miż-żewġin issa. Imbagħad għandna tfal ta' tfal, għandna erba' neputijiet żgħar ta' tliet snin u nofs, snin ta' sentejn u ieħor ta' tliet xhur. Ma tantx ikollu ċans jarhom, sfortunatament. Imma nagħmlu l-almu li kultant żmien narawhom. Dassajf qattajna erba' tieqin flimkien, pruvajna qatt insajrilhom li tqajna kollha kemm aħna. Naħdu n-naħal oħra. Jien jisimni Franceska Caruana, għandi 9 snin u ngħix ħattart. Prim Ministru, inti kemm tħossok buri li sirt Prim Ministru? Mistoqsija tajba ħafna, Franceska. Eħe, jien gburi ħafna. Għax da privileġġ speċjali. Li ssir Prim Ministru għaliex il-poplu f'elezzjoni jkun għażel lilek. L-ewwel tkun ġejt magħżul fil-partit u mbagħad jażluk in-nies. U dak hu speċjali, privileġġ speċjali li hija ħaġa li verament napprezza li titfa' responsabbilta kbira imma jiġifieri nħoss ir-responsabbilta imma nsib ukoll l-għajnuna u l-appoġġ. Imma iva, mistoqsija sabiħa u onestament għalkemm vera jkun hemm mumenti diffiċli biex inkun onest bħal kollox fil-ħajja. Però huwa unur kbir li sservi lil pajjiżek b'dan il-mod u li għadha pitada inkun nista' nħares lura u ngħid imma jiena ħajti ħlejta jew ħallejt xi ħaġa nispera tajba warajja. U jien nispera li meta
inħares lura u sissa ek najt, jek inħares lura, najt li rajt il-Malta tikber, timxi l-qoddim, ija ħjar mill-isibnija, u neqpa u dejjem nistaw namlu iżjed. Ma grazzi ta' din mistoqsija, Franceska, sabiħa, proset. Grazzi, Dr. Gonzi, għalissa ħanifu ftit mitfall, Danika ħana rawx diħel online. Mela, daħlunna ħafna mistoqsijiet interessanti permezz ta' mychoice.pn, l-ewwel waħda hija mingħand Jonathan Barbara u għallek hekk, meta tfal kienu żgħar kontajnhom fil-homework, it-tieni waħda hija mingħand Fjona Farrugia u għatlek kif tlaħħaq mal-pajjiż kollu. Mbagħad għandna mistoqsija wkoll mingħand Rebecca Zamit għandi 13 u qed nistudja l-IT. X'inhu l-futur tiegħi? Eħet, let mistoqsijiet tajbin ħafna, meta t-tfal kienu żgħar iktar Kate kienet tejn li t-tfal bil-homework, għalkemm kultant insomma kont nagħti forsi mhux daqqat jiet imiktar kont nisfrattom it-tfal jien naħseb għax probabbilment kont inqatta ħafna ħin barra mid-dar ukoll, imma meta kont niġi d-dar kont nieħu pjaċir nilab ma' tfal filgħaxija. Allura meta kont nasal jiena kważi kultant iktar kont nisfrattom. Imma fejn kien possibbli kont insib il-ħin u jien kont ninsisti ħafna li meta nasal id-dar inqatta dak il-ħin mal-familja u mhux inġib ix-xogħol id-dar. It-tieni mistoqsija isma' kif tlaħħaq mal-pajjiż kollu? Tlaħħaq fis-sens illi m'iniex waħdi, illi għandi grupp kbir ta' ministri oħrajn. Kif għattilkom hawnhekk għandi il-Ministru Kristina li tieħuħsib l-iskejjel. Però mbagħad hemm ministru ieħor li joħosib l-isptar, hemm ministru ieħor li joħosib it-toroq, ieħor li joħosib il-bdiewa u s-sajjieda. Hemm ministri differenti, ieħor li joħosib il-flus tal-pajjiż. Mbagħad ningħaqdu flimkien ukollha kemm aħna naħdmu flimkien, jiġifieri x-xogħol ta' Prim Ministru mhuwiex xogħol waħdu, għandu ħafna nies joġbuh. It-tielet mistoqsija kienet fuq l-IT, dan hu importanti ħafna. Intom it-tfal għandkom xorti kbira. Illum rajt x'imkien li t-tfal tagħna l-Maltin għall-Iberek bħal tfal oħrajn naturalment, imma t-teknoloġija ġifieri l-iPad u l-computer u l-iPhones u l-smartphones u dal-affarijiet kollha kważi ħadmuhom iżjed mill-ġenituri tagħhom u jafu jagħmlu iżjed affarijiet bihom milli jafu l-ġenituri. U hekku għax id-dinja tal-lum aħseb wara d-dinja ta' għada sa tkun dinja mibnija iżjed fuq it-teknoloġija. U il-weda tiegħi hi li jien inkompli inressaq lejlulietkom l-aqwa u l-aħjar fil-qasam tal-edukazzjoni, speċjalment fid-dinja tat-teknoloġija. U li l-minsaqsa l-mistoqsija ngħidilha iva, għandek futur sabiħ fil-qasam tal-informatika. Ħanieħdu żewġ mistoqsijiet oħra online għalissa. Matthew Abela għallek hekk, Prim Ministru jibki bħal meta jmutu l-ġenituri tiegħu u Lucien Martino għaltlek inti tirċifi ħafna emails. Iva tweġiba meta mietu l-ġenituri tiegħi għal jaħfrilhom l-ewwel il-mama u mbagħad il-papa eħe, mela li taqbiżlek dema tħoss in-nuqqas li qatt ma jista' jintela għalkemm jiena dejjem ngħid li daw il-momenti huma momenti tal-ħajja tal-bniedem bħalma tifraħ li titwieled tarbija titnikket meta jiġi nieqes xi ħadd viċin tal-familja, viċin tiegħek. U ma esperjenzi li rridu ngħaddu minnhom hija parti mill-ħajja. Dwar l-emails iva, għal ħares norikom il-computer tiegħi, jien nirċevi bej wieħed u ieħor qisu mal-220 email kuljum li nipprova inwieġeb u nwieġeb jien personali. Biex nagħmel hekk ħafna drabi jinkun jew fil-karozza se jrim imposta l-ieħor illum tista' mill-mobile phone twieġeb ukoll emails. U allura nipprova kull ftit ħin li kolli naqra u nwieġeb. Ħalli niftehmu, l-emails huma mezz modern kif iżomm il-polz idejk fuq il-polz tan-nies. Tkun taf x'qed jinkwitan in-nies fuq l-affarijiet fuq x'qed jiktbulek fejn huma d-diffikultajiet, jiġifieri u strument b'saħħtu ħafna li jżommok f'kuntatt man-nies. U għalhekk jiena ma niddejjaqx għal volja l-volum ikun qawwi, jiena ma niddejjaqx. Kultant tiġi f'sitwazzjoni fejn inkunu f'xi vakanza u jien inkun mejjed biex niċċekkja, però Kate tgħid li isma' issa qiegħed tistrih itfilu. Jien nipprova nobdi sa fejn nista' ma mhux dejjem nobdi. Ankomplu biktar mistoqsijiet ta' tfal. Jien jisim Nigeri, bħala Prim Ministru, meta jkollok xi diffikultà li tkun qed tinkwetak, lil min issib biex jgħinek? Ħafna nies.
kifattilkom l-ewwel il-ministri ta' miegħi u hemm uffiċjali oħrajn, hemm nies oħrajn barra l-ministri li huma esperti, li huma bravi, li studjaw is-suġġett, li kultant, mhux kultant, ħafna drabi jkunu jafu fuq is-suġġett ħafna iżjed minnek. U allura trid tkun ippreparat li titlob il-pariri, tisma' tajjeb u mbagħad tieħu d-deċiżjoni. Irrid ngħid ukoll li kultant is-suġġett ikun delikat kemm ikun delikat, komplikat kemm ikun komplikat, imma kultant anki l-iktar nies viċin tiegħek, jiena Kate tista' tgħidilkom, ġili fil-karozza jew fil-għaxija jew f'xi mument nitkellmu ukoll fuq affarijiet li huma li jkunu issues nazzjonali u kultant kelma hekk tiswa ħafna iżjed minn kliem oħrajn. Imma ħafna nies jgħinuh lill-Prim Ministru, l-Prim Ministru ma jkunx waħdu, ikollu ħafna nies li qegħdin jgħinuh fid-deċiżjonijiet tiegħu. Jien jisimni Mattias. Il-plat favorit tiegħi lasagna. X'inhu huwa il-plat favorit tiegħek? Mattias iħobb li keldonnu. Eħe, jien naħseb il-plat favorit tiegħi huwa il-ħaruf ta' Malta. Imma rrid ngħid ukoll li għandi hekk inħobb ħafna il-ħut tal-Mediterran, il-ħut tagħna. Il-ħut li naqbdu mill-baħar tagħna. Ma nafx xini raġuni, tajdu li xini raġuni. Jiena għandi xorti li mort f'ħafna postijiet fid-dinja. U spiss meta nkunu qegħdin niklu indu il-ħut li taqbad minn inħawi differenti. Għana għal xi raġuni ma nafx xini, il-ħut tal-baħar tal-Mediterran jintiem ħafna aħjar minn ħut ta' inħawi oħrajn tad-dinja. U allura it-tweġiba hija inħobb il-ħaruf ta' Malta. Unħobb il-ħut li aħna naqbdu mill-baħar ta' madwarna. Jien jisimni Cheryl, għandi 11-il sena u noqgħod iswatar. Prim Ministru, jien segwejt il-Prime Minister for a day u għġbitni l-idea. Hemm ċans li jkun hemm xi ħaġa bħal din imma nistgħu nieħdu sehem fiha aħna tfal? Il-Prime Minister for a day, dina vera, jiena irrid ngħid illi il-programm li għamilna tal li tkun mal-Prim Ministru għal ġurnata sħiħa, rajtuha naħseb ħafna minnkom minra fuq television, minra forsi fuq il-website tagħna li kienet tajba ħafna u li kull minuta tal-ġurnata bdew tilgħin ritratti tal-esperjenzi li konna qed naqsmu flimkien u jiqbajt skantat, hemm nuni qbajt skantat. Kien hemm mument minnhom meta ritratt issa l-ġurnata kienet mimlija daqs bajda, min jiftakar, għax kienet ġurnata jibsa dakinar, l-għada li seħħew ċerti affarijiet ukoll, kienet ġurnata li kienet jibsa. Pero, moment minnhom, ħadna kikra kafe, tlaqna mid-dar b'kikra kafe, u tela dar ritratt. U għal-kombinazzjoni, il-kafe kontet nieħdu minn mag li kellu l-arma ta' tim tal-futbol Taljan. Il-kummenti li daħlu, il-kummenti li daħlu, mhux fuq xed jiena, jew x'qalti, jew fuq il-ġurnata, jew imma fuq il-mag li fih konna qed nieħdu l-kafe. U l-istess imbagħad ftit wara, iktar tard matul il-ġurnata, konna qegħdin niklu flimkien u l-kumment. Ma tinduna n-nies kemm ħadu pjaċir, kemm ħadu sem, kemm ipparteċipaw, kemm apprezzaw dik l-esperjenza. Forsi xi darba ħa ngħid in-nies li qegħdin jisimgħuna u hekk l-uffiċjali tal-partit għandna nagħmlu l-istess ħaġa. Imma dik darba nagħmluha għat-tfal. Jiġifieri mal-Prim Ministru jkun jintgħażel għamlu kompetizzjoni għat-tfal. U min jirbaħ dik il-kompetizzjoni naqsmu l-esperjenza ta' Prim Ministru mat-tfal. U naħseb tkun esperjenza sabiħa. Proset, tajjeb, aħna żgur nkunu bil-kameras niġu biex naraw xi kunet jiġri wkoll. Ekku. Danika. Mistoqsijiet, għandna l-ewwel waħda mingħand Anthony Villa li qallek xi twoġġi l-ewwel inti l-familja jew il-pajjiż. Għandna oħra mingħand Marija Bsajla u qatlek ġieli tmur passeġġata u Lisa Zerafa qatlek kemm iddu mix-xogħol. Passiġġati rari morru l-verità, imma dan l-aħħar għax waqafna għal-ftit ranet morna ħafna passiġġati l-verità. Jienu Kate flimkien, Kate tuħu pjaċir ħafna. Waħda mill-affarijiet li tħobb tagħmel Kate hija passiġġati għax tkun okkażjoni anki fejn impaċċu, insomma, ħafna drabi il dak il-ħinijiet prezzjużi. Il-mistoqsija dwar xi tiġi l-ewwel il-familja jew il-pajjiż. I mistoqsija tajba ħafna.
jina lija l-familja hija l-iktar ħaġa prezzjuża tiegħi. Però naħseb li meta npoġġi l-familja l-ewwel inkun qed inpoġġi wkoll il-pajjiż l-ewwel. Għax il-pajjiż wara kollox mhux mibni fuq it-tfal tagħna, mhux mibni fuq ir-relazzjonijiet li aħna għandna ma' xulxin, mhux mibni fuq daw is-sentimenti tagħna. Meta aħna nieħdu ħsieb il-familja, mhux l-istess qed nieħdu ħsieb il-pajjiż. Jekk tħobb il-familja daqskemm tħobb il-pajjiż, jien hekk irrid l-aħjar skejjel għat-tfal tiegħi, ma jfissirx li rrid l-aħjar skejjel għat-tfal tagħkom. Jekk irrid baħar nadif biex it-tfal tagħna jomu f'baħar nadif, ma jfissirx li rrid baħar nadif għall-pajjiż. Jekk irrid li għadha pitada tfal meta jikbru jsibu post tax-xogħol tajjeb għalihom, ma jfissirx li dak jgħod tal-kulħadd. U jekk irrid li jkollna sptar tajjeb li juhu ħsieb il-bżonnijiet tat-tfal tiegħi, jekk f'daqqa waħda bħalma kien esperjenza dan l-aħħar xi ħadd minn tal-familja jkollu bżonn imur l-isptar u jsib l-aħjar servizz possibbli, ma jfissirx li wkoll il-pajjiż jibbenefika minn dan kollu. Jiġifieri t-tweġiba onesta, onesta tiegħi hija għalija il-familja daqs il-pajjiż, il-familja importanti ħafna, u allura l-pajjiż huwa importanti ħafna. Però kien hemm it-tielet mistoqsija. Għax kien hemm tal-familja, kien hemm tal-passiġġata u kien hemm oħra. Il-mistoqsijiet laħqu telqox telgħu iżjed mistoqsijiet fejn nista' nagħmilek mistoqsija. Kien hemm oħra għandi kun. Kemm indum ix-xogħol kienet. Kemm indum ix-xogħol, kemm indum ix-xogħol. Indum ħafna. Mhux torti għajta, torta daw, ħafna nies li qegħdin hawn għax jimlew li l-attivitajiet hawn. Paolo Borġoliver lilek qiegħed ngħid wara biex kont. Le, bil-verità qed niċċajta. Kultant jiġu momenti fej l-attivitajiet jieqgħu għaddejjin. Il-lejla per eżempju, jien u Kate l-aħħar attività tispiċċa fi 11 ta' bil-lejl. X'aktarx bejn wieħed u ieħor. Il-bieraħ l-aħħar attività spiċċat fi 11 nieqes 10 nieqes kwart ta' bil-lejl skont il-ġurnata, skont il-ħin u skont il-fażi li nkunu għaddejjin minnha. Mela, Greta Frendo Busuttil għaltlek x'inhi l-aktar ħaġa li tixtieq għalina tfal. Kevin Aġus għallek ġi li mort t-istat u mbagħad għandna mistoqsija għal Mrs. Gonzi li għalulek fejn iltqajtu intu l-Prim Ministru. X'inhi l-aktar ħaġa li nixtieq għalikom it-tfal, il-tfal nixtieq ilhom li jkollhom futur li jkun bl-orizzonti kollha miftuħin għalihom. Jiġifieri jien nixtieq li t-tfal intuhom kollox li għandhom bżonn, l-għodda kollha li għandhom bżonn biex adapitada ma jiġu bżonn ħadd. Huma stess bil-kapaċità tagħhom u t-talent tagħhom ikunu jistgħu ifasslu d-destin tagħhom. Huma bil-kapaċità tagħhom u jkun xi tkun. Jiġifieri hawn minn dat-tfal hawn minn sa jkun jirnexxielu fl-akkademja hawn minn jirnexxielu bix-xogħol tal-id. It-tfal kollha bla eċċezzjoni, it-tfal kollha, it-tfal li għandhom diżabilità, it-tfal li ġejjin minn ċertu ċirkostanzi, it-tfal kollha irriduhom kollha jirnexxu f'ħajjithom billi nagħtuhom l-aqwa u l-aħjar. Kien hemm oħra l-mistoqsija l-oħra. Ġieli x'mort nistat? Ek ġieli x'mort nistat, illi ma mmur nistat, kemm nixtieq mmur nistat. Dal-aħħar għamlu li waħda tinkiteb, l-ġimgħa li għaddiet, qaluli biex noħorġu di tajba, ħanajdilkom di għax di vera tajba. Qaluli biex noħorġu fuq dajsa minn Marsa Xlokk biex il-ġurnalisti jintervistawni fuq Nofs Baħar għal di l-okkażjoni sabiħa biex nitkellmu fuq l-affarijiet għandhom x'jaqsmu mas-sajt. Tlajna fuq id-dajsa, ħriġna f'nofs ta' baħar imma l-ġurnalista mill-lu d-deni. Wara nofsija ħirġin, kena ta' nofsija oħra deħlin u l-intervista minnija fuq il-moll. U għet najt il-dassajiet li wasajiet xlukkajr gustus immens, familja mill-aħjar bħalu s-sajjida kollha xlukkajri u mhux xlukkajri ninsemmilhom, nawguralhom, jagħmlu xogħol ibes li iva s-sajt għal minnu passatemp mhux għal minnu jgħix minnu ta' għal minnu passatemp huwa passatemp sabiħ iġalek tistrieħ, però ili dik l-esperjenza ili ma nagħmilha minħabba nuqqas ta' ħin. Ma kejt forsi tgħidilhom fejn iltqajna. Iltaqajna b'kombinazzjoni f'attività li kienet saret għall-indipendenza, l-10 snin indipendenza. Kien hemm attività fej kien hemm misfin u l-Orange ġew talabni biex nisfen u sfin miegħu u għamilna ħbieb minn hemm. Beda jsellifni l-kod biex naqra u żammejna kuntatt. Mbagħad iżewiġna. Fil-fatt l-indipendenza.
dibda mhux segret, illum drawh kulħadd, l-indipendenza hi marbuta ħafna ma kif mhux biss sirna nafu l-xulxin, manki ma anniversarji oħrajn. Aħna iżewwiġna fit-18 ta' Settembru ukoll, jiġifieri intqajna fil-Festi tal-Indipendenza, f'attivitajiet tal-Festi tal-Indipendenza. Imbagħad iżewwiġna fit-18 ta' Settembru, id-dar semmejniha Settembrina wkoll. U kull festa tal-indipendenza di bħala niggarantilkom m'hawnx Prim Ministru ieħor fid-dinja kif jiċċelebra l-anniversarju taż-żwieġ tiegħu. Tafku kif niċċelebrawh? Fuq il-fosos tal-Furjana. Normalment għand il-gabbana ta' ħalaxa niklu plat bebbux. Vera. Vera. Kull sena. Kull sena. U s-sena li għaddit il-Kumitat ta' ħalaxa ħali għax ma kienx qed ibiħ il-bebbux u għamilna eċċezzjoni u kena nieħdu l-bebbux minn x'imkien ieħor. Jiġifieri noħol u panic station żawġu l-fosos tal-Furjana meta niġu biex niċċelebraw l-anniversarju tagħna. Ma okkażjoni ħelwa li anki aħna niggustawha ħafna għaliex ċerti li ma ħadd iżjed fid-dinja li jagħmel bħalna. Mela, Janis, ħanieħdu l-aħħar żewġ mistoqsijiet. Ilva, għax għandna ħafna tfal jixtiequ jsaqsu forsi jkollna opportunità oħra l-qudiem nerġgħu niltaqgħu miegħek, Prim Ministru. Mela, mistoqsija oħra. Hello, jiena jisimni Greta, nax il-Kalkara u għandi 10 snin. Jien biex ġejt hawnhekk ġejt fuq l-arriva, ma hi jew ma missieri, jien vera ħadd gost u malajr wasalna. Inti qatt tlajt fuq l-arriva sur Prim Ministru. Iva tlajt però mhux spiss kienu okkażjonijiet eċċezzjoni li tlajt fuq l-arriva. Però rrid ngħid li l-iktar ħaġa li oġbitni mill-esperjenza tal-arriva ħa ngħidlek x'inhi. Kienet qed issir attività ta' ċiklisti li għamlu maratona u jiena lqajthom Kastilja. U telgħu fuq f'Kastilja u da ċiklisti il-leader tagħhom qalli Prim Ministru rridu nirringrazzjaw kall-arriva. Jiena qed b'xi ġejda. Għalli għaliex għall-ewwel darba stajna ngħaddu bil-bicycles mit-toroq tagħna mingħajr id-duħan dieħel ġo sidirna għax il-karozzi tal-linja tal-arriva huma karozzi tal-linja magni li ma jdaħnux. U dik naħseb fiha nfisha tiġajja tajba. Jiena naf li kellna mumenti fej is-servizz kien qed jikrea problemi, illum hemm improvement qawwi u nkomplu nagħmlu li hemm bżonn biex il-servizz nirfinawh għal bżonnijiet tal-konsumatur tal-passeġġieri Maltin u Awċin. Naħa l-oħra. Jien jisimni Benjamin Tonna, għandi 11-il sena, noqgħod San Juan u nistieq insaqsik min ispirak. Benjamin, min ispirani. Mistoqsija tajba wkoll. Ħanajlek, naħseb illi ispirazzjoni għalija kienu dawk il-mexxejja politiċi, hemm lista twila minnhom li jiena meta kbirt ftit, ġifieri ta' 18 u 20 sena bdejt naqra il-biografiji tagħhom. U tallimt minnhom illi verament min jaħdem fil-politika u jaħdem tajjeb jista' jagħmel differenza għal pajjiż. U allura numru tibda per eżempju minn Kennedy li kien persuna li fil-momenti vera diffiċli ħad deċiżjonijiet importanti ħafna għal pajjiż u anki għad-dinja għandek l-ewwel personaġġ li fi żmieni jiġifieri fi żmien tiegħi jien bdejt nifhem il-politika xi tfisser. Bħalu kellna personaġġi oħrajn mhux biss barranin manki Maltin. Jiena personaġġ Malti politiku li kbirt miegħu għax kien ħabib ħafna tal-familja alla jaħfirlu kien l-avukat Manuel Bonnici. Raġel tal-affarijiet tiegħu ħafna, ta' valuri sodi ħafna u għax kien viċin ħafna tal-familja żgur ispirani u influenzani fid-deċiżjonijiet tiegħu. Imma hemm oħrajn ukoll li jekk naqbad insemmihom ma nispiċċaqat. Mela ħniħdu aktar mistoqsijiet minn fuq mychoice.pn. Simon Martina għaltlek għalfejn hemm gvern. Rajna Tzuppardi saqsik jekk għandek x'pezz id-dar u Daniela Żammit għaltlek meta tiltaqa' ma' mexxej barrani x'toqgħod tgħidlu. Għalfejn hemm gvern għaliex il-pajjiż għandu bżonn min jieħu d-deċiżjonijiet. U l-gvern li jintażel jażluhu l-poplu f'elezzjoni. Hemm gvern għax ikun hemm elezzjoni. U hemm elezzjoni minn poplu li jażel in-nies biex jieħdu deċiżjonijiet. Pezz m'għandniex id-dar, kellna ta' kellna ta' attus ta' tesa' safar, imma
daqqa sparixxa u daqqa insomma ġara xi ħaġa. U bħalissa kif qed tgħid Kate jiġu ħafna qtates fil-ġnien tagħna u Kate tuħu ħsiebhom insomma. U kultant meta jiġi l-istaġun jiġi Peter Ross. U għandna suspett li huwa l-istess Peter Ross għal xi raġuni jew oħra, ma fuq il-Peter Ross naħseb Kate taf tgħid iżjed minni. U kien hemm mistoqsija oħra. Nsit li ta' kienem. Iva kienem tlieta, jek għandek xpet, jek tiltaqa ma' xaħat, meta tiltaqa ma' xej barrani xtajt. Għax najt meta niltaqa ma' l-barranin. Il-ġimgħa li għaddit kont Firenze u kienem il-Prim Ministru tal-Italja, Monti, u konna morna niklu fl-imkien u tkellimna fuq affarijiet li huma ta' interess għaż-żewġ pajjiżi, kemm għall-Italja u kemm għall-Malta. Normalment meta niltaqgħu ma Prim Ministri oħra barranin nitkellmu fuq dal-affarijiet li huma ta' interess taż-żewġ pajjiżi. Ma nafx x'tajt lhom fuq il-Peter Ross. Ġejna fuq il-Peter Ross. Le dal-Peter Ross kull sena jiġina qabel jisu Novembru hekk jiġi u jidhum sa Marzu. U qed jinigost noqgħod naraħ minn ġorkċina. Qatt ma vvaċċinajtu ħafna, ma anke meta nqalbu l-ħamrija, naħartu l-ħamrija taraħ jaqbes mis-siġar, jaqbad id-dut. Ikun ferħan ħafna. Iduma għandna ħafna wkoll wara Marzu hekk ikun għadu hemm f'Marzu ħanajtek. U anke nkun fuq telefon nisma' xi problema nara l-Peter Ross fuq siġra ngħid ara jferraħni. Mela nieħdu iktar mistoqsijiet mingħand Janice u tfal. Ekku, wnaħa l-oħra fil-fatt. Jien jisimni Matthew Fennec, għandi 9 snin nara 10 snin il-ħadd li jmiss. U nixtieq insaqsik Prim Ministru. Jekk xi darba tkun ix-xita u jkollna jmorru l-isptar u nfuq noqogħdu nipparkjaw fil-park, jekk nipparkjaw barra ġi nsibu parking. U sakemm nitilgħu t-telgħa qudiem l-isptar qabel ma neħlu l-isptar inkunu diġà sirna għasra. Allura ma titħajjax tagħmel xi tined fuq il-bankina fix-xitwa in-nies ma jixxarbux u fis-sajf in-nies ma jħoxux dik is-sħana. Iva, Matthew, l-ewenet ħan awgurale happy birthday minissa, all right? Għal nar il-ħat li ġejjin. Iva, issa najdilom biex jaraw, nistawx, namlu, mux biss għal meta tagħmel ix-xita, l-verità, għaxan kif il-sħana ta' sajf, naħseb daqsxejn ta' tinda tista' tgħin ukoll. Mela le jiena ngħid in-nies tagħna issa biex jaraw daqsxejn da' suġġeriment jista' xisir. Irid ngħid li jekk tipparkjaw però ġol car park taħt l-art, hemm il-lifts li mbagħad jippermettulek titla' dritt ġol isptar mingħajr ma tixxarrab. Jien jisimni Kima Bela, għandi 10 snin u noqgħod il-qawra. Kieku kellek tbiddel ix-xogħol? X'issir u għalxiex? Ara, jiena jien qabel ma dħalt fil-politika mort l-università u sirt avukat. Meta issa sirt fil-politika sirt ministru u mbagħad wara Prim Ministru kelli nieqaf. Il-professjoni ta' avukat hija sabiħa ħafna għaliex tgħinek tgħin in-nies, jiġifieri hi professjoni li biha tgħin lin-nies, tagħti pariri lin-nies, tagħtihom pariri għall-aħjar tagħhom. Jiġifieri kieku kelli nieqaf mill-politika żgur immur lura għall-professjoni ta' avukat għax hi professjoni sabiħa. Imma rrid nammetti illi għandi xewqa oħra. Jien minn mindu kont żgħir dejjem kont inħobb inżarma u nara l-magni u nara l-arloġġ kif jaħdem. Tul dal-aħħar snin bdejt nitgħallem il-computers kif jaħdmu l-computers u l-ena tiegħi mhux biss inżarma l-computers imma anki nixtri l-biċċiet minn barra minn Malta u mbagħad narma computers ġdid jien. Irrid nammetti li kieku kelli mmur lura u nitfa' l-arloġġ lura u nitgħallem iżjed fuq il-qasam tal-computers u t-teknoloġija għandi tentazzjoni kbira wkoll. Imma onestament naħseb illi kieku kelli nieqaf mill-politika u l-għażla tmur lura għall-professjoni ta' avukat li hija professjoni sabiħa ħafna. Mela nerġgħu għall-naħa l-oħra Ben, mistoqsija minn għandek? L-ewwel insellimlek Prim Ministru, jien għandi jien isimni Maja Bonello għandi 9 snin. L-ewwel qed nirringrazzjak tal-post tal-rekreazzjoni li krejtilna ġewwa Pembroke. U l-mistoqsija tiegħek
il-mistoqsija tiegħi hija x'proġetti qed isiru tal-edukazzjoni għalina tfal. Maja, qed li jismek prosed. Maja, grazzi ħafna, grazzi għall-mistoqsija. Ara għandek il-Dolores qiegħda ma' ġembek. U naħseb Dolores ta' min twiġeb daqsxejn għal din il-mistoqsija. Għaliex skejjel, kindergartens, child care centers u proġetti oħrajn, Dolores taf tgħidlek ħafna ħafna affarijiet li qegħdin nippreparaw għalikom it-tfal. Aħna fost il-proġetti naturalment irridu nagħtu ambjent sabiħ lit-tfal kollha fl-iskejjel. Naturalment kif tafu qed nibnu skejjel ġodda, mhux possibbli li nibnu skejjel ġodda kullimkien. Imma anka dawk li għandna qegħdin indurruhom allura biex ikunu wisbaħ aħjar għalikom. Aħna rridu li intom meta tqumu fil-għodu tafu li tsejrin l-iskola, tajdu għawċ x'gost ħammorru l-iskola u mhux uff x'idwejja. U llum naf illi ħafna minnkom aktar kuntenti forsi milli kontu qabel għax tmorru għandkom l-interactive whiteboards u għandkom il-computers u affarijiet oħra u l-għallima tagħkom jgħidu li x'differenza għamlu. Però aħna l-ikbar proġett li għandna illi kull wieħed u waħda minnkom nagħtukom dak li tkellem dwaru l-Prim-Ministru, futur sabiħ. Jiena mal-futur sabiħ not il-preżent sabiħ. Għax jiena nixtieq li kull waħda wieħed minnkom tgħixu f'ħajja familja illi tafu li tħobbkom, familja illi jridu jgħinukom biex tixu l-quddiem, tgħixu f'pajjiż fejn tafu illi għandu krati, illi għandkom futur ukoll għalikom. Jiena bħala Ministru tal-Edukazzjoni nixtieq nagħti talima partikolari illi ma tingħatax fil-bank tal-iskola, ma tingħata fil-familji tagħna. Illi intom bħala tfal għandkom dritt illi tkunu kuntenti, illi tagħmlu l-għażliet tagħkom dak li tixtiequ tagħmlu, bl-għajnuna naturalment ta' min jaf jigwidakom, tal-ġenituri, tal-membri tal-familja u tal-għalliema. U naħseb l-ikbar proġett li għandna illi aħna jkollna ġenerazzjoni żagħżugħa, ġenerazzjoni ta' tfal li qegħdin jikbru, illi jkunu kuntenti u jkunu sereni u li jkunu jistgħu jgħidu xi darba illi aħna għamilna dak li stajna nagħmlu mill-aħjar illi tagħna dan il-pajjiż. Jiena nitkellem bħala mama, bħala nanna. Dak li nixtieq it-tfal tiegħi nixtieq lilkom u dak li nixtieqkom huwa s-serenità u l-kuntentizza. Jiena nixtieq li tmorru tajjeb fl-iskola, li jkollkom iċ-ċertifikati kollha, però l-iktar ħaġa li nixtieqilkom hi li tkunu verament kuntenti. Grazzi, Danka. Maja, għandek xi ħaġa f'idejk inti, dak x'għandek f'idejk inti? Dik x'inhi? Għal min dik il-kard? Mhux aħjar it-tielu mela. Preparat xi ħaġa għalikom partikolari. Esperjenza li kellha naħseb is-sena li għaddiet. Maja tatni, kartolina bir-ritratt tiegħi magħha. Meta ħadni ħdar ritratt, Maja ngħid. Il-belt meta konna notte bjanka. Il-belt meta konna notte bjanka, brava. U qalt li grazzi Prim Ministru mbagħad x'għandna ra xi ktibt li hawn. Jien jisimni Maja Bonello u għandi 9 snin. Grazzi ta' kemm ħdimt u għadek taħdem għal pajjiżna. Jien ngħix Pembroke u ngawdi ħafna l-ġnien li għamiltulna. Kienu nur għalija dir nexxieli nintervistak u ser nos dal-mument tul ħajti. Grazzi u saħħa Maja. Brava, grazzi ħafna. Dawn huma il-mumenti tad-deb tal-politika. Dan hu is-sabiħ tal-politika, dan hu li jagħmel tajjeb għall-mumenti l-oħrajn kollha. Meta xi ħadd xkejken illi Maja mhux ta' tivvota l-elezzjoni ġenerali li ġejja, tajjeb jiġifieri fadlilha ftit għall-vot tagħha, però il-grazzi tagħha jiswa mitlu deb. Anki jekk il-frott li Maja u tfal bħalhom, tfal tagħkom qatt jieħdu qatt iħossu, qatt jibbenefikaw minnu mhux issa, imma tant snin oħra. Imma ngħidilkom illi da il-mument prezzjuż li jispjega għaliex il-politika hi sabiħa u nispera nittama verament illi għal dawkoll oħrajn kollha sa li mhux tfal, li huma żgħażagħ u li huma ikbar, li qed jitħajru jidħlu għall-politika, l-esperjenza ta' ħaġa bħal di tħeġġiġhom
jikkonsidraw għal-politika, għaliex mhux vera l-politika hija maħmuġa, mhux vera l-politika hija ta' dwejja, mhux vera l-politika hija tal-impossibbli, l-politika hija sabiħa, hija strument sabiħ, bħal kollox fil-ħajja, bħal kollox għandek strument jekk trid tużaħ tajjeb użaħ tajjeb. Jekk trid tużaħ ħażin, affari tiegħek sa tużaħ ħażin. Imma irrid nirringrazzja lil Maja jiena u Kate ngħidu lek grazzi ħafna Maja. Mhux int tgħid grazzi lilna, aħna ngħidu grazzi lilek. Grazzi. Ħanieħdu ftit iżjed mistoqsijiet mit-tfal qegħdin isegguna mid-dar. Għandna mistoqsija oħra l Mrs. Gonzi u Georgina Muscat qalt lek hekk, Mrs. Gonzi, inti lil Lawrence Gonzi Prim Ministru tgħidu. Sara Xiverra saqsietkom jekk għandkomx pool id-dar u Rebecca Gatt qalt ilkom jiena mmur shopping mal-papa u hawn ħafna ħwienet żbieħ, tista' tiftaħ aktar please. Il-Lorenz, Lorenz insejja, l meta nkun burrata tajba ngħidlu Wenz. Ngħidlu Wenzu. U l-oħra għandi xpul id-dar naħsibu. L-aħna għandna dar normali, kmamar biżejjed ta' tfal, kien għandna tliet kmamar ta' sodda, waħda lina, waħda l-boys u oħra l-girls, għax kien għandna two boys u tifla, studio żgħir, pool m'għandniex, però x'aħna nogħdu viċin il-baħar ukoll, laqas għandna wisa fejn nagħmlu l-pool laqas. U tal-ħwienet insomma, ħanajdilkom il-ħwienet mhux il-Prim Ministru jiftaħhom. Jiftħuhom in-nies. U jiftħuhom in-nies għax jaħsbu jemnu u hekk għandu jkun li sa jiftħu ħanutu jaqalgħu x'jieklu. U allura meta jinfetħu ħafna ħwienet huwa sinjal tajjeb. Sinjal tajjeb għall-pajjiż għax ifisser li hawn min għandu fiduċja li l-pajjiż ser il quddiem u jrid jiftaħ il-ħanut u jagħmel negozju u jaqlax ikol minnu. U jalla f'pajjiżna jibqa' jkollna dak kollu basta l-affarijiet isiru kif għandhom isiru, jisiru sewwa. Mela, Alison Bartolo qalt lek l-iskola fejn imur jiena hija ġdida. Dik intom inti qed tilhom biex jibnuha. U Christopher Pule qal lek ikollok ċans tara television. Television ftit li xejn, għaliex kif konna qed ngħidu iktar kmieni jiena nidħol id-dar tard ħafna filgħaxija. U kultant meta nidħol inkun għadni sani jkoll dak il-ħin u inkun irrid nara xi ħaġa li tirrilassani. Issa daqqa xi Discovery Channel u daqqa xi Food Channel u daqqa ħaġa u daqqa oħra, ma normalment affarijiet li ma tantx ikollhom x'jaqsmu mal-politika f'dak il-ħin tal-ġurnata, pija nkun qed insegwi l-aħbarijiet li jkunu għaddejjin minn mument għal ieħor. Jiġifieri għal dak li għandu x'jaqsam ma' television, insomma, ftit li xejn ikollna. Dan ikan l-ewwel mistoqsija x'kienet? Mela, saqsejnik l-ewwel waħda kienet illi ekologx ċans tara television u l-oħra l-iskola. L-iskola jek taħx l-iskola ġdida inti. Aħna le, għara, il-deċizjonijiet li jimbnew l-iskejjel il-ġodda u ma deċizjonijiet tal-gvern kollu. Pero l-gvern telaq bi program ambizzjuż ħafna li dal-aħħar seba' snin li bdejna ngħidu kull sena nibnu skola ġdida apparti xogħol ieħor kollu li nkunu qegħdin nagħmlu biex nirranġaw l-iskejjel l-oħrajn li aħna għandna. U jiena verament gburi illi qed jirnexxinna nagħmlu da u mhux b'kombinazzjoni jirnexxinna nagħmlu da, qed jirnexxinna nagħmlu da x'il-pajjiż mhix il-quddiem għax għandna l-finanzi li sejrin il-quddiem u jippermettuna nagħmlu da l-investiment għal uliedna. Apparti illi l-iskejjel mhux biss tibnihom imma tattrezzhom bl-aqwa equipment, computers u dal-affarijiet kollha u bl-aħjar għodda għat-teachers, ħalli teachers ikunu l-aħjar possibbli għalikum. Rid nirringrazzja lill-għalliema kollha ta' Malta u Għawdex, tal-iskejl tal-gvern, tal-iskejl tal-knisja u tal-iskejl privat. Grazzi mill-qalb ta' xogħol li intom qegħdin tagħmlu ma' wliedna għall-ġid ta' pajjiżna u għall-ġid tal-familji tagħna. Prim Ministru, jien jisimni Katja Trivi u għandi 10 snin u ngħix bil-Kirkara. Jien aħob ħafna l-annimali u ż-żimel u l-annimal favorit tiegħi. L-annimal favorit tiegħek x'inhu? Katja, naħseb illi ara anki jiena l-annimali kollha nħobbhom. U għalhekk noqogħdu attenti ħafna l-ewwel saqsejtuni għand kompet id-dar u jien weġibt li lek kellna imma m'għandniex. U sa ngħidlek għaliex. Mhux għax ma nixtiequx, imma jekk sa jkollna pet, jinnaf jista' jkun kelb, ħelu, qed ittu ħsiebu. Mhux imbilli jkollna l-pets, imbagħad iridu nieħdu ħsiebhom. U nafu jien u Kate kemm aħna imħabtin u nibżgħu li jekk inġibu pet ikun annimal, jista' jkun kelb jew xi tip ta' annimal ieħor, m'għandniex il-ħin biżejjed biex nieħdu ħsiebu. Allura aħjar ma nintrigawx.
Però nħob l-annimali kollha. Onestament, naħseb kieku kelli ngħid, jien il-qattusi, il-qtates, qattus joġobni, għax għal xi raġuni oħra, il-mod kif jitħakkek miegħek qattus, jien niftakar kellna qattus illi kont niggustah. Dak kien jara fil-ħoss tal-karozza. U meta inkunu jkun sar il-ħin u nkunu risqin lej id-dar, regolarment il-dilqattusa konna nsibuh fuq il-parapet dritt jistennini u mbagħad jidħol miegħi x'inna sar id-dar. Jgħidu li anki l-klieb għandhom das sentiment qawwi, però anki l-qtates u għal xi raġuni oħra għandi dil-preferenza naħseb irrid ngħid lej l-qtates illi kienna esperjenzi wkoll ħelwin magħhom aħna meta u jkunu mhux għax jkunu ġew aħna n-naġnin żgħir u jkunu tfaċċaw u mbagħad daqqa waħda jeqpawlek hemm disentu. Mela għandna mistoqsija hemmhekk Mario. Jiena jisimni Mario Villa, għandi 10 snin u noqgħod ir-Rabat. Jiena nħobb ħafna t-teatru u l-kant. Għandkom xi proġetti għalina l-istudenti fil-futur li jaqsmu ma' teatru l-kant? Eħe, di mistoqsija oħra. Tajba kombinazzjoni Dolores taf u intom taf ukoll li propju il-bieraħ tajna numru ta' scholarships oħrajn, jiġifieri boros ta' studju, li l-numru ta' żgħażagħ li sa' jispeċjalizzaw fit-teatru, fil-kant, fil-daq tal-mużika u fuq ismu oħrajn speċjalizzati. Jiġifieri aħna rridu li dawk l-istudenti illi juru ċertu talent f'dal-qasam u jridu jiffurmaw karriera jew jispeċjalizzaw f'din linja, il-pajjiż ikun jista' jgħinhom u jinkoraġġihom u hekk qed nagħmlu f'wost affarijiet oħrajn bil-boros ta' studju, imma hemm aħbar oħra tajba ħafna li issa dal-waqt sa ninawguraw l-Iskola tal-Arti. U x'hekk Dolores? Eh? Akkademja tal-Arti biex inkunu preċiżi illi sa tiftaħ bib ġdid għall-esperjenza tal-arti kultura f'pajjiżna li hija jiena nemmen ħafna għal raġunijiet oħrajn ma rridx nieħu iktar ħin, imma illi da jista' joħloq settur ekonomiku ġdid tal-pajjiżna li nistgħu nimirħu fih. Apparti da parentesi żgħira, ejja u nagħtu ċabċipa lil Joseph Calleja li reġa' għamilna gburin li aħna Maltin. Gburin li aħna Maltin. Bartist Malti li kellu performance eċċezzjonali ġewwa l-Ingilterra f'dal-ġranet li żgur intom il-kol kemm intkom segwejtuh. Mela nieħdu l-aħħar żewġ mistoqsijiet mit-tfal li qed isegwuna mid-dar. Olivia Bella qaltlek meta kont żgħir kont tkwit jew imqarreb. U għandna l-ġurien staff Raċa li qallek illi meta tara ritratt tiegħek u ma jogħġbokx tiddejjaq. Ele, meta kont żgħir, insomma, kont bħalkom u daqqa kwiet u daqqa mqareb skont iċ-ċirkostanza. Darba għamilt storja, intefa l-fuse tal-elettriku tad-dar, ma tkellim ċej, il-mama kienet qiegħda taddi l-ħwejjeġ u qalet jara ma riddaw li jiena laqt ħalqi ma tkellim ċej, però mbagħad filgħaxija saru jafu li jien kont il-perċimes u l-mama kienet qalt li jisma' terġax tagħmilha di li kont tagħmel ċerti affarijiet illi bis-saħħa tek konna tlifna l-elettriku tad-dar. Jiġifieri kont imqareb u kwiet, skont it-tfal tal-lum xejn ta' barra minnhaw. U l-mistoqsija l-oħra. Tar-ritratt, saqsew kif tieħu x'gost meta tara ritratt li ma jkunx jogħġbok. Ir-ritratti ħana jgħidlek tieħu jikkrejawlek esperjenzi vera ħelwin. Nagħtikom din l-esperjenza ħelwa mmens. Dal-aħħar tafu kien hawn il-billboards fit-toroq. U kien hemm billboard minnhom bija qiegħed bidejja ma' udnejja. Mela taddi fit-triq u tara lili bidejja ma' udnejja. Tara lili bidejja ma' udnejja. In-neputi kien għaddej. In-neputi tiegħi kien għaddej. Għad għandu 3 snin. U l-missieru qallu ma daka in-nannu. Imma n-nanna fejni? Ta' pretenda li jekk hemm jien irid ikun hemm Kejt ma' ġenbi wkoll. U ħadha bi kbira li ma kienx hemm ukoll bil-bord ieħor ta' Kejt bidejja ma' udnejha. Dawn huma esperjenzi sieħeb ieħor tifel ieħor ġi Kastilja
U għalli Prim Ministru, għalli ma għalli kien hemm xi ħadd qiegħed jgħajjat biex intattejt u dnejk. U dawn huma l-esperjenzi ħelwin ħa ngħidlek il-verità taċċetta fil-ħajja bħala esperjenzi li mbagħad tħallihom għaddejjin l-importanti huwa li tiqba' tagħmel dak li hu sewwa u ma tħallix dal-affarijiet li ikidduk jew jinkwetawk iż-żejjed imma tagħmel dak li hu sewwa. Mela, għan konkludu issa, Prim Ministru, li għonet nir-ingrazzja it-tfal tal-li ġewa unek, naf li għaw ħafna li xaqo jistaqsuk mistoqsijiet u kol kena ħafna mistoqsijiet diħlin online ma mastajnix nihdu għom kolla. Verament ħad gost nismakum, verament tal-limt minantkom u kif għal ġenis id-dija tajba li nerġaw namlu diskussjoni uħra bħal din ma tfal, Prim Ministru nastum li inti ħad gost u kol u xekillu. Jena ħad pjaċir immens, rrit najt grazzi li tfal kolla, li l-dawk li forsi kellhom mistoqsija u ma laħqux għamluha. Issa jew fejni, ġenis, jew nivvintaw attività oħra. Jiena kont se nistiednek fuq ċiċċet issa. Ejjew tistiedni fuq ċiċċet, alright, tajjeb jew inkella jekk iridu tfal, jibgħatu li email. Iva, nagħmlu mela. Alright, tihom l-email tiegħi. U kull wieħed mit-tfal min irid jibgħat li email bil-mistoqsija u nwedkom li nweġibkom jien personali għall-mistoqsijiet tagħkom. Alright, iddejqux. Hija grazzi mill-qalb lit-tfal kollha, grazzi lill-ġenituri, jiena nirringrazzjakom minn qalbi għal dak li qegħdin tagħmlu ma tfal tagħna, ma tfal tagħkom u nwedkom li neqgħu nagħmlu ħilitna biex ulidna jirnexxu l-kol, biex kulħadd isib il-futur tiegħu, biex natukom l-aqwa u l-aħjar kif jixirqilkom bħala ġenituri bħala tfal Maltin u Awċin. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna lit-tfal li naqdu magħna hawnhekk ġewwa l-Fosos. Grazzi wkoll lilkom it-tfal li segwituna online minn fuq mychoice.pn u grazzi wkoll il-ġenituri illi taw lill-uliedhom l-esperjenza li jiġu hawnhekk u jingħaqdu mal-Prim Ministru. Nistiddukom issa li tingħaqdu magħna fil-jiem li ġejjin għall-attivitajiet tal-indipendenza. Grazzi u nsellmilkom. Ħaġar qim, bravo, bravo.